Da mxajn, u nisallu ma għalamna ixjan, norqot u l-ġim bis. Kont immaġna minn dak iż-żmien, kont immaġna li Bertus Gym ħajsir il-Bertus Gym li nafu llum. Meta ftaħtu kienu jitkubija, tiftaħ ġim il-Gargur, tiftaħ ġim il-Gargur. U dak iż-żmien ma kellix nies u llum hawn 2-3 f'kull raħal u kollha għandi minn nies u jena għandi nies iżjed. Ġifieri dak iż-żmien kont waħdi u ma kellix nies. U llum fetħu ġims kullimkien u għandi għax in-nies saru konxijat training iżjed. Qabel tara marru taħsillar, titla tonxor fuq il-bajt bil-banġija taqqas tiflaħom. Ir-raġel jiġi mix-xogħol imur jew jażaq l-għalqa, jew għal-kaċċa, jew jinsob kollu strapazzu jivvinta biex rikreazzjoni wara training. Dak spiċċa, dawk assistaw jagħmluhom illum. Jiġifieri dak iż-żmien kienu ħafna strapazzi. U r-raġel strapazzi imma l-bniedem kien on the go il-ħin kollu ġifieri. Illum tażżen u jmur il-ġim. Mux hekk tiġej, imma jkollux jagħmel ħammur nagħmel si għal-ġim ħan iċċaqlaq naqra. Ġifieri. Nasb illum għan iktar ħin għal affarijiet fiżiċi għax kif qed tajt inti x-xogħol tagħna m'għandux dik id-diffikultà fiżika li kien ikollhom dak iż-żmien. Mhux kulħadd fil-ġebel kienu dawn l-affarijiet jew. U anke llum hemm iktar edukazzjoni ma wkoll. Ħafna. Hemm iktar edukazzjoni li tajjeb tibqa' aware tgħidulu bil-politi u l-eżerċizzju dal-affarijiet. Kilħadd sar jen naħseb li. Imma għalfej qbad, għalfej nexxielek taqbad taħseb. Għax kien tiffissat jen dejjem xi kamra wara ħanuta għal xejn, jiġri trenju u nagħmel kollox mingħajr ebda flus jew xi ħaġa l-boxers kollha li trenjajt. M'hemm ħadd jgħid li ħadtu personal trainer mit-champions kollha qed tifhimni. Jiġifieri inti fil-verità. Ferħan ħafna bekk jiġifieri. Meta bdejtu l-ġim ma bdejtux ban li tagħmel il-flus minnu. Li għandi ġim li biex noħob xejn, li għandi ġim. Mela, tlaqna?